Fl-Isptar Mater Dei, dipartiment kruċjali għal kull intervent kirurġiku, responsabbli biex jipprovdi l-istrumenti sterilizzati li d-dipartimenti mifruxa mal-isptar. L-istrumenti wara li nħaslu jaslu l-istadju tal-packing u sterilization, hemmhekk jiġu mantenuti skont id-direzzjoni li jkunu ħarġu il-manufatturi. L-apparat li għandna hawnhekk fis-CSSD jgħaddi wkoll minn proċess ta' preventive maintenance. Kull biċċa strumentatura trid tinżamm kif jgħid il-Malti pinna. Strumenti jaslu fil-reception ta' CSSD, jiġu skenjati u mbagħad ippostjati f'trays magħrufa bħala STU, Standard Tray Units. Imbagħad jiġu pproċessati biex imorru fil-washers. Dan id-dipartiment għandu 5 washers, 2 minnhom kapaċi jaslu 30 tray f'daqqa, għandna 2 oħra jieħdu 15 tray, u mbagħad għandna dan il-washer li jgħat apposta biex jiddilja ma' strumentaturi kbar. Bħala STUs jiġu proċessati rib id-90,000 fis-sena. Kollox ikun hemm mal-10,000 ċiklu fis-sena bl-STUs kollha li jiġi proċessati. L-istrumenti li jintużaw fit-teatri għandhom kollha ċiklu tagħhom, it-teknoloġija għandha sem importanti. 3 snin ilu bdejna l-operazzjonijiet bir-robotika ġew l-Isptar Mater Dei u biex nkunu nistgħu nagħmlu dat tip ta' operazzjonijiet kellna nagħmlu purchases kbar ta' equipment li jintuża f'dawn l-operazzjonijiet. Mill-iżgħar sal-ikbar strument dan id-dipartiment jieħu ħsieb li kollha jinġabru jerġgħu jitlestew għall-operazzjoni li jmiss. L-iżgħar strument li nużaw ġewwa teatri tagħna fil-fatt huwa bulldog clip. Il-bulldog clip hija klippa żgħira li npoġġu fuq arterji u vini żgħar li tanti żgħira li biex taqbad tittuża strument ieħor. L-ikbar strument li huwa dak li nużaw fir-robotika għax tant huma strumenti kbar li infatti għandna trays apposta biex jidħolu l-istrumenti. Għandna strumenti kbar li jkunu maqsumin f'komponenti differenti li ġu maquda fit-teatru stess bħal huwa it-Thomson retractor. Nużaw f'operazzjonijiet fejn niftħu iż-żaq tal-pazjent u jkun qed iżomm il-ferita miftuħa. Titwila f'dan id-dipartiment turi kif l-istrumenti wara li jintużaw jiġu esposti għal fwar u pressa kbira b'temperatura li titla l-134 grad Celsius bil-fwar wara jitneħħa b'sistema awtomatika. Nikkalkula li għandna madwar 150,000 biċċa ta' strumentatura. Dan numru huwa numru dinamiku għax aħna dawn l-istrumenti kif spjegajt qabel jiġu mibdula minn żmien għal żmien. Is-settijiet jafu jkunu ġew mibdulin ma jkollokx numru fiss at one point. Id-Dipartiment tal-Ortopedija mħabba l-komplessità tal-operazzjonijiet li jagħmlu huwa iktar dipartiment li juża strumenti. Dan id-dipartiment b'35 tekniku m'għandux waqfien jaħdem fuq bażi 24 siegħa kuljum bħalissa għaddej ukoll eżerċizzju biex jiġu impjegati aktar nies.